kif tixtieq tibqa' nfakkar fil-futur? Bħala Bob the Builder jew Terminator? Kieku x'tażel? Issa jekk ma tix tweġibx. Grazzi tal-mistoqsija tiegħek. Jiena nixtieq illi jekk ikun hemm min jiftakar fija bħala Ministru illi mhux biss ġej telet biex insaħħan is-siġġu, imma konti qed hemmhekk naħdem għan-nies illi lili talbuni biex inservihom. Apparti minn dan kollu, apparti Issa. Kompli. Apparti minn dan kollu, għandna sfidi oħrajn lil mit-toroq. Per eżempju, għada se nkunu qed inħabbru żviluppi ġodda fuq il-Malta National Park. L-ikbar proġett ħadrani tal-pajjiż daqs 60 ground tal-futbol illi nirringrazzja l-Prim Ministru l-fdani wkoll sabiex inkun jien li flimkien ma' numru ta' ministri oħrajn nimmexxih il-qudiem u nagħtu dak l-ispazju ħadrani lin-nies. Hemm ħafna xogħol li x'nagħmlu. Hemm ħafna xogħol.